Min PlayStation u min pupa, min jitlob ħafna u min ftit, min jaħseb għalih u min jaħseb ħaddieħor. F'dawn il-jiem ta' qabel il-miliet, il-kaxxi tal-posta madwar Malta u Għawdex imtlew beluf ta' ittri mingħand it-tfal għal Santa Claus. Ittri mimlijin xewqat, ħolm u xi drabi wkoll messaġġi li jmissu l-qalb. L-ittri kollha jaslu l-Malta Post fejn jinġabru b'attenzjoni kbira. Iva, aħna nġamawhom kollha, nagħtu ċans biex jaslu kollha, ġifieri ftit tista' tgħid kif ikun wasal il-miliet, niġbruhom u nibagħtuhom kollha Finland fejn hemm post ċentrali fej jilqa il-posta kollha tad-dinja indirizzata lil Father Christmas. Ġifieri tajb in-nies japprezzaw li vera qed jieħdu gost ġibbatuhom, imma vera aħna ħaniġġevuhom, inġamawhom u jaslu fejn għandhom jaslu. L-idea li t-tfal jibatu ittra lil Santa Claus ilha li bdiet, imma dal-aħħar żiedet fil-popolarità. L-iskejjel qabdu jagħmluha b'mod organizzata l-klassi kollha tifhem, u mbagħad il-klassi kollha tmur il-post office viċin l-iskola u jippustawhom kollha flimkien. Allura naħseb bil-exposure kollha tfal imuru l-dar jgħidu l-ġenituri tagħhom u iktar ma jmur iż-żmien iktar jiżdiedu. U kull sena nraw żieda kostanti. Suġġeriment żgħir lit-tfal sabiex dejjem jiktbu l-indirizz tad-dar tagħhom fuq wara tal-ittra. Bekk ikunu jistgħu jirċievu ittra lura mill-Finlandja, mill-post maġiku ta' Santa Claus. L-ittra lil Santa Claus hija tradizzjoni internazzjonali li taqgħat lit-tfal madwar id-dinja kollha. Ittra partikolari li qed tispikka ġejja mill-Bulgarija fejn it-tfal minn skola fir-raħal ta' Konstantinovo kitbu l-itwa ittra lil Santa Claus fid-dinja. Hija twila aktar minn 35 metru u ntbagħtet bil-posta lejn il-Finlandja. Fil-kitba tagħha ħadu semm 147 għallimu student flimkien ma' tfal tal-kindergarten. Ir-rigali ma tpoġġewx fuq qudiemnet tal-lista, iżda minflok talbu sabiex ma jkunx hemm persuni u annimali bla dar biex ikunu b'saħħithom u biex ikollhom aktar ħin mal-familji tagħhom.